Julian kien persuna speċjali, bniedem ferriħi u li jħobb ikun ma' sħabu, intelligenti u jaħseb ħadd ieħor, bniedem ġenerus u li sħabu żgur ser jibqgħu jiftakruh għaliex hu kien jaħseb dejjem fihom. Hekk kien deskritt Julian Spiteri minn Father Patrick Magro waqt li nata l-aħħar tislima fil-Kappella Saint Thomas More fl-Università ta' Malta. Julian Spiteri tilef ħajtu meta kien involut f'inċident ta' traffiku il-ħadd fil-għodu fit-triq l-infetti fil-limiti tar-Rabat. In-numru ta' persuni preżenti għal din l-aħħar tislima kellu jkun wieħed limitat minħabba l-miżuri b'rabta mal-pandemija tal-COVID-19, għalkemm wieħed ma setax ma jilmaħx il-preżenza qawwija ta' żgħażagħ u ħbieb ta' Julian, kollha b'qalbhom maqsuma jsellmu lil wieħed minn sħabhom tal-kors tal-liġi. Wieħed seta' jinnota wkoll li dawk li attendew kienu mħeġġa sabiex ma jilbsux iswed minħabba li din kienet ċelebrazzjoni ta' ħajjet Julian. Matul din il-ġimgħa kienu bosta dawk li ġeddew il-memorji tiegħu fuq il-medja soċjali fejn iddeskrivewh b'aġġettivi sbieħ. B'numru ta' żgħażagħ jgħidu li fil-verità hu impossibbli li jesprimu l-vojt li Julian ħalla warajh, għalkemm ċertament se jżommu f'qalbhom il-memorji sbieħ tiegħu.